Messaġġ ċar biex il-prostituzzjoni ma tkunx legalizzata jew dikriminalizzata. Dan ħareġ minn sħarriġ xjentifiku li sar fi frar li għadda mill-Malta Women's Lobby bis-sapport tal-European Women's Lobby u 45 organizzazzjoni, survey li iffoka fuq l-industrija tal-prostituzzjoni. Minn dan is-survey toħroġ statistika interessanti dwar kif jaħseb l-poplu Malti Wawċi dwar il-prostituzzjoni. 96% jemmnu li l-prostituzzjoni ġib riski ta' ħsara fiżika, 98% jemmnu li ġib riski ta' violenza sesswali, 99% jemmnu li l-prostituzzjoni titfal l-individwu f'riskju ta' mart li jiġi trasmess sesswalment u 97% jemmnu li l-prostituzzjoni ġib riski ta' trauma mentali. Apparti din il-maġġoranza assoluta li wieġbu b'dan il-mod, statistika uffiċjali turi li 2 minn kull 3 prostituti rrapportaw problemi ta' saħħa mentali severi daqs persuni li jkunu qattaw żmien jiġġieldu fil-gwerra. Il-normalizzazzjoni tal-prostituzzjoni tagħmel ħsara lil pajjiż u tagħmel biss ġid lil kriminalità organizzata. Kważi 3 minn kull 4 Maltin jaħsbu li l-legalizzazzjoni tal-prostituzzjoni tagħmilha faċli biex jikbru reati marbuta ma' ħasil ta' flus, traffikar tal-persuni u drogi. 80% jemmnu li l-vjolenza domestika, speċjalment fuq it-tfajliet, tiżdied jekk tkun legalizzata l-prostituzzjoni. Dan fil-waqt li 81% saħħu li l-prostituzzjoni iġġelhom iħossuhom inqas sikuri fid-djarhom għaliex legalizzazzjoni tfisser li l-prostituzzjoni tkun tista' ssir kull imkien, saħansitra fl-istess blokka appartamenti li wieħed ikun jgħix fiha. Il-Maltin ma jridux li din l-industrija tespandi, 72% saħħu li l-prostituzzjoni hija forma ta' vjolenza domestika, 75% jemmnu li l-impatt soċjali huwa wieħed negattiv. 93% jemmnu li l-gvern għandu jipprovdi sapport biex persuni maqbuda fiċ-ċirku tal-prostituzzjoni joħorġu minna, dan fil-waqt li 89% jaqblu li l-gvern jagħti għajnuna u għarfien biex ħadd ma jidħol fiċ-ċirku. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-lettur fl-Università ta' Malta Anna Borce fisem Malta Women's Lobby spjegat li din l-istatistika u d-dettalji kollha tagħha ntbagħtu lill-Prim Ministru Robert Abela fejn saret talba għall-laqgħa. Iżda sal-lum Robert Abela għadu ma weġibx u anqas offra data biex issir din il-laqgħa.